Tony Bezzina għamel li seta biex ma jinqabadx li kien se jibni f'żona barra mill-iżvilupp u fuq l-applikazzjoni li daħħal prova jagħti l-impressjoni li jirrestawra u jirriabilita. Iżda min għandu l-esperjenza fil-qasam ambjentali dak li prova jagħmel Bezzina xammu minn 7,000 bot u f'oġġezzjoni mal-awtorità tal-ippjanar din l-art ħelwa kienet ċara kristall. Id-deskrizzjoni tqarraq kitbet din l-art ħelwa lill-awtorità fitra biex toġġezzjona l-iżvilupp ta' Tony Bezzina. Fil-fatt, din l-art ħelwa kienet laqda ambjentali li fil-mument li kien miftuħ il-proċess ta' sottomissjonijiet oġġezzjona tal dak li rid jagħmel Bezzina. Fl-ittra tagħha tikxef li l-awtur tar-rapport tal-ambjent tal-Partit Nazzjonalista rid jagħmel żvilupp imdaqqas. Fil-fatt tajtek, din l-art ħelwa trid toġġezzjona l-applikazzjoni bħalissa hemm 3 kmamar żgħar indipendenti minn xulxin. Id-deskrizzjoni fuq l-applikazzjoni tqarra għax ma semmix il-bini ta' residenza ġdida, qalet din l-art ħelwa. Din l-art ħelwa kienet innotat li Tony Bezzina mhux biss rid jibni, iżda kien se jiksil l-art bil-konkos f'diversi postijiet f'osthom bid-drajf, deskritta bħala kbira u żoni oħra b'mod partikolari mad-dawraq tal-pool. Finalment qalet din l-art ħelwa topponi għall-iżvilupp ODZ u qiset il-proposta ta' Tony Bezzina oġġezzjonabbli. L-oġġezzjoni ta' din l-art ħelwa daħlet fil-31 ta' Jannar u mkien fil-Partit Nazzjonalista sostnew l-uffiċjali għolja tal-istess partit kienu ġa marfa b'dak li kien għaddej. Iżda t-tama kienet li Tony Bezzina eħlisa billi ma jinduna ħadd, anke għaliex l-applikazzjoni saret fuq isem martu. Fil-fatt Tony Bezzina qal biss li se jirtira l-applikazzjoni wara li kienet il-gazzetta kulħadd li żvelat il-każ tiegħu fit-12 ta' Frar. Wara li bir-riċerka li saret ir-riżulta li dak impinġi bħala restawr ma kien xejn għajr żvilupp li se jieħu art li sal-lum hija ODZ.